l-importanza li kena fostna l-kap Eżekuttiv tal-European Defence Agency part li jirriżulta li għal-ewel zjar ta' din xorta u importanti biex għan kabru l-kooperazzjoni għan fuq l-level l-Europew fi taqsam id-difiza ma fis suisa, mux difiza bis militari, ma' kif kooperazzjoni mod ġenerali li għan kol fil ta' pajizna specialment taħna li nisabu f'din il-parti tal-Mediterran fejn nafu l-għanna madwarna li huwa importanti li ħana fl-imkien ma pajjiżi oħrajn nieħdu ħsibhom l mod possibbli. Fil-fatt l anta dell-Aġenzija huwa li hemm kooperazzjoni bejn il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea, kooperazzjoni u anki eh, programmi li jkunu magħmulin bejn pajjiżi eh, differenti fuq oqsma di, li huma eh, ta' interess komuni, però huma oqsma li varjaw eh, minn enerġija għall-kooperazzjoni anki fil level ta', ta armata u kif wieħed jistanki jinvesti mhux biss f'kapaċitajiet militari, assets militari, ma anki f'kapaċitajiet ta' taħriġ u dak huwa importanti anki għal pajjiżna. Anke fid-daw tal-Presidenza aħna sħaqna fil-meeting li kellna mal-Kap Eżekuttiv li għandna nikkoperaw anki fuq sma li jmorru lil in mill-aspett purament militari minn kooperazzjoni fejn għandu xaqsam il-marittimu li huwa waħda mit-temi ewlenin tal-Presidenza tagħna, inkluż fuq pollution li marbuta mal-bahar. U kuna minja jidda jidda sinifika għandu għanki għall aspet ta' sigurta. Fil-fat għandu, għandu relevanza kbira u għandu relevanza u koll għal-qasam ekonomiku. Għallura, nħarsu l-qoddim biex nkomplu il kooperazzjoni li bdiet numr ta' xurilu u li għanki ġit imtenni jallum laqa li kena, ħalli fuq punti prattiċi mbaħt nesploraw kif aħna nistaw kooperaw li miex kustjoni ta' daqs, ma' kustjoni ta' rida li il-pajist ta' għana għandu biex i kopera anki floksma ta' sigurta fil-Mediterramut partikolari, pero anki fil-sigurta' anki fil-Europa.